Fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu għaddejjin xogħlijiet estensivi ta' restawru manutenzjoni waqt il-perjodu li l-palazz jinsab magħluq għall-pubbliku. Il-Palazz tal-Inkwiżitur huwa wieħed mill-eqdem palazzi tal-Inkwiżizzjoni fl-Ewropa. F'din il-binja nsibu ammonti kbar ta' sentenzi tal-Inkwiżizzjoni u sentenzi ta' meta kien hemm il-qorti ċivili fi żmien l-ordni. Bħala parti minn dan il-proġett qed isir xogħol ta' tindif fil-bjar sabiex ikun jista' jsir tħarriġ arkeoloġiku tal-fdalijiet li qegħdin jittellew mill-bjar kif ukoll xogħlijiet ta' manutenzjoni fis-sagristija fuq it-twieqi li jagħtu fuq it-taraġġ prinċipali u l-poġġamani tal-metall. Qed isir xogħol kuratorjali fuq il-kollezzjoni li tinsab fil-palazz sabiex tibqa' tinżamm fi stat tajjeb, kif ukoll qed jiġu analizzati saffi ta' pitturi storiċi bl-għajnuna tal-konservaturi fil-laboratorji. Il-kuratur Kenneth Kassar spjega wkoll qed isir xogħol ta' restawr fuq il-faċċata ta' wara tal-palazz mill-Mastri ta' Heritage Malta. Fil-preżent, ovvjament għaddej xogħol kuratorjali fuq dik li hija kollezzjoni, ġifieri għalkemm il-mużew magħluq għall-pubbliku, xorta waħda bħala kuraturi fid-dmir illi naraw li l-kollezzjoni tinżamm fi stat tajjeb u kif inkunu b'aktar ħin f'idejna qegħdin naraw kif dawn intejbu fil-kundizzjonijiet u ż-żamma tagħhom. Ovvjament għaddej aktar xogħol ta' maintenance ukoll fil-palazz, xogħol ta' restawr fuq il-faċċata ta' wara mill-Mastri ta' Heritage Malta. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera irrimarka li għandna ħaddiema li qegħdin jiġu mħarġa fis-sena tal-ġebel permezz ta' apprentistat li qed toffri Heritage Malta lill-istudenti tal-MCAST. Presenzjalment f'dan il-palazz qed jsir xogħol ta' restawr importanti ħafna. L-iskop ta' dan ix-xogħol huwa sabiex kemm jista' jkun dan il-palazz nerġgħu inġibuh kif kien fl-epoka li nbena. Jiena nemmen illi dan il-palazz huwa wieħed mill-iktar assi patrimonjali importanti li għandna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.